kellu ħajja ta' servizz kontinwu, servizz għal dak li kien tant tal-qalbu. Mill-familja għall-sport għax-xogħol tiegħu Hughie kien tassew bniedem ta' servizz. Dan kien il-messaġġ li twassal fl-omelija li saret waqt il-funeral ta' Hughie Caruana, ex kollega fuq Net Television li miet fl-età ta' 78 sena. Matul din iċ-ċelebrazzjoni funebri Hughie Caruana ġie deskritt bħala bniedem li ta' servizz, mhux biss fil-qasam sportiv, iżda fuq kollox servizz lill-familja tiegħu u anke lil Alla. Wara li rtira minn plejer professjonali, Hughie Caruana kien beda karriera bħala coach. L-aqwa ta' Caruana bħala coach u amministratur tal-futbol jibqa' fi żmien meta kien hemm Robert Arrigo, president fit-tmun ta' Sliema Wanderers, b'tim imżejjen bl-aqwa plejers. Kif eventwalment stem il-karriera tiegħu bħala coach, Caruana kien ingħaqad ukoll mat-tim ta' Replay fuq Net Television. Apparti il-karriera tiegħu fl-isports, Hughie Caruana kien ukoll kunsillier lokali f'isem il-Partit Nazzjonalista fejn sa Ġunju li għadda kien baqa' jaħdem fil-lokalità tal-Gżira b'lealtà sħiħa lejn il-poplu Gżirjan u l-Partit Nazzjonalista. Preżenti għall-funeral kien hemm ukoll il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalascione flimkien ma' bosta deputati u kunsilliera f'isem il-Partit Nazzjonalista.